comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. So bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Bless You, Lord. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore, forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship Your holy name. Come on, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Yes, I will worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship Your holy name. Jesus, I will worship Your holy name. Worship Your holy name.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Eżiż, nilqgħukom mis-Santwarju ta' Pinu. Illum l-ewwel erba' ta' Marija Assunta, il-Madonna mtella fis-sema. Hija drawwa sabiħa tagħna li fl-erbat speċjalment ta' Santa Marija ħafna jiġu hawnhekk f'dan is-santwarju biex jiftħu qalbhom mal-Madonna. U llum aħna xtaqna li niġu hawnhekk f'dan is-santwarju magħkom. Intom li qegħdin issegwu din it-trasmissjoni permezz tas-social media. Nilqa' b'mod speċjali l-tfal u lill-familji li jattendu l-iskola primarja tal-Konservatorju tal-Isqof. Imma nilqa' wkoll lil dawk kollha li qegħdin isegwu permezz tal-website tas-Santwarju ta' Pinu kif ukoll tad-Djoċesi ta' Għawdex. Din in-nofsija li għandna flimkien qegħdin f'riġlejn Marija. Hija ċelebrazzjoni ta' mħabba tal-imħabba tagħna lkoll lejn il-Verġni Marija. Għalhekk nixtieq li nibdew dawn il-ftit mumenti flimkien billi inkantaw song. Dawk li jattendu l-iskola tal-Konservatorju primarja jafuha għaliex kemm il-darba inkantawha. Dawk li ma jafuhiex imma jistgħu jsegwu l-kliem. Jiena għandi ommi li tħobbni. U għalhekk ġejna hawnhekk biex naraw, nisimgħu u nħallu lill-Omna Marija tħobbna. B'mod speċjali anki llum mhux biss l-ewwel erba' imma anke nfakkarkom li nhar il-Ħadd li ġej huwa wkoll jum l-Omm. U x'hemm ikbar mill-Omm tagħna Marija, l-Omm tagħna lkoll. Ħanisimgħu lill-alliem tal-year 3 tagħna Ronald Sultana bis-song Jiena għandi ommi li tħobbni, ma nkantaw il-koll flimkien miegħu. Fl-ewwel erba' tal-Madonna ta' Pinu, xtaqna llum niftakru f'waħda mill-ġrajiet li fihom il-Madonna iltaqet mal-ġenerazzjoni taż-żgħar, il-ġrajja ta' Fatima, li proprjament nagħmlu t-tifkira tagħha il-ġimgħa d-dieħla. Waħda mit-tliet rajja ta' Fatima kienet Luċija, li stqarret aktar tard meta kibret li l-Madonna riedet turija li hija li tħobb u tifhem liż-żgħar. Luċija kienet tifla moderna għal żmienha. Għalkemm fqar kienet tħobb tilbes il-ħwejjeġ skont l-aħħar moda ta' dak iż-żmien. Kienet tħobb il-kumpanija ta' sħaba. Kienet taħtaf kull okkażjoni ta' divertiment, inkluż is-sfin li kien isir fl-inħawi ta' fejn kienet tgħix. B'daqshekk ma kienet tagħmel xejn ħażin. U fil-fatt, il-Madonna għażlitha biex tinqeda biha ħalli twassal messaġġ. Messaġġ ta' paċi. Kien żmien l-ewwel gwerra dinjija. Messaġġ ta' kuraġġ. Kien żmien ukoll tal-pandemija tal-influwenza Spanjola. Kif ukoll messaġġ ta' maħfra u ta' ħnina.
Permezz ta' Luċija, il-Madonna ridet turi li trid tibqa' tassew omna, qrib il-bniedem, qrib it-tfal. Bħalma tul ħajjitha kienet qrib Ġesu u qrib il-ħbieb tiegħu. Mhux għax forsi kienet qrib il-bniedem taż-żmienha li l-Madonna marret fit-tiġ ta' Kana biex tifraħ mal-arejjes żgħażagħ. Għalhekk ejjew għal ftit mumenti nerġgħu niftakru f'dak l-episodju. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Fit-tielet jum sar tieġ f'Kana tal-Galilija u kien hemm Ġesu. Kien mistieden ukoll Ġesu u d-dixxipli tiegħu għat-tieġ. Mela naqashom l-inbit u qalet Ġesu m'għandhomx inbit. Għalilha Ġesu x'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Qalet ommu lill-qaddejja għamlu dak li jgħidilkom hu. Mela kien hemm siġġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għall-ħasil ritwali tal-lut. Għalilhom Ġesu imlew il-ġarar bl-ilma u imlewhom sa xfar. Imbagħad qalilhom Ġesu erfgħu issa u newlu lill-kap tal-mejda u newluhulu. X'ħin il-kap tal-mejda daq l-ilma mibdul f'inbit u ma kienx jaf minn ġej għalkemm il-qaddejja kienu jafu, il-kap tal-mejda sejjaħ il-larus u qallu kulħadd iġib l-ewwel l-inbit it-tajjeb, imbagħad meta jkun ħadhom inewlu dak li hu inqas tajjeb, immint l-inbit it-tajjeb erfajtu sal-aħħar. Dan kien l-ewwel miraklu ta' Ġesu u għamlu f'Kana tal-Galilija. U wera sebħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Xtaqt naqsam magħkom riflessjoni żgħira fuq dan l-episodju. Il-kliem tal-Madonna. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Il-Madonna qalet lill-qaddejja biex jagħmlu dak li qalilhom Ġesu. L-istess kliem il-Madonna qed tgħidu lilna, il-kull wieħed u l-kull waħda minna. Għamlu dak li jgħidilkom hu. U x'qed jgħidilna Ġesu? Qed jgħidilna li s-sija tiegħi għadha ma waslitx? Jew inkella se jgħidilna imlew il-ġarar bl-ilma? Jien naħseb it-tieni risposta se jgħidilna. Xi tfisser timla l-ġarar? Imla l-qalbek. Il-Madonna fit-tieġ ta' Kana marret biex taqsam il-ferħ mal-arajjes. Imma f'dak il-ferħ tal-ħajja naqashom l-inbit. U dik kienet disgrazzja kbira. Speċjalment fit-tiġijiet ta' dak iż-żmien fejn kollox kien jiddependi minn kemm jixorbu fl-aħħar mill-aħħar, minn kemm se jifirħu. Anki kieku llum għandna morru tieġ biex nifirħu u kien għala xi ħaġa waqt tieġ nitniktu. U l-Madonna ma ħadiġ gost li dawk li marru il-mistednin u l-arajja stess kienu se jitniktu għaliex naqashom l-inbit. U kien minħabba fekk li biex ngħidu hekk ġalet lill-bina Ġesu jagħmel l-ewwel miraklu. Tagħtu l-ewwel opportunità, l-ewwel ċans li jagħmel miraklu. Marija għax hija omna li tħobbna
tifhimna. Marija xija li tħobb lill-ulieda trid tarana ferħanin. U Marija titnikket meta tarana mnikta. Ara taħsbu li bħalissa għaliex ma nistgħux noħorġu, ma nistgħux insibu l-ħbieb, nitkellmu magħhom, nilagħbu, niġru l-hawn u lin. Ara taħsbu li Marija qed tieħu gost? Marija tridna ferħanin. Imma f'din is-sitwazzjoni Marija qed tgħidilna għamlu kif jgħidilkom hu. Għamlu kif jgħidilkom Ġesu. U din il-ħaġa rridu niskopruha. Nagħmlu ir-rieda ta' Alla. Ir-rieda ta' Alla mhux dejjem taqbel mar-rieda tagħna għalhekk hemm is-salib. Meta r-rieda ta' Alla tmur kontra ir-rieda tagħna. Għamlu dak li jgħidilkom hu. U Marija f'dawn il-mumenti qed tistedilna niskopru aktar Alla x'irid minna. Fis-skiet ta' qalbna. Nixtaq ngħidilkom storja żgħira llum barra li l-ewwel erba' tal-Madonna hija wkoll il-festa ta' San Domenico Savio, dak it-tfajjel ta' 12-il sena li sar qaddis. Għaliex sar qaddis? Kif stqarr il-Papa meta għamlu qaddis, San Domenico Savio għamel l-affarijiet ordinarji b'mod straordinarju. Kien jgħix il-ħajja tiegħu b'mod ordinarju, imma b'mod straordinarju iħobb lil Alla. Xi xhur wara li miet, Don Bosco kellu ħolma. U fost l-oħrajn ra lil Domenico Savio riesaq leh b'ħafna u ħafna tfal u żgħażagħ lebsin l-abjad warajh u quddiem nett. Xena sabiħa, ġoġnin sabiħ. Li Don Bosco fehem li hija l-ġenna. Imma Domenico Savio qallu il-ġenna hija ħafna isbaħ minn din ix-xena li qed tara. Fideh Domenico Savio kellu bukkett fjuri. U Don Bosco xtaqu li ifissirlu dawk il-fjuri x'inhuma. U Domenico qallu dawn il-fjuri huma il-passaġġ, il-passaport tiegħi lejn is-salvazzjoni, lejn il-ġenna. Kellu pereżempju il-warda, il-vjola li tfisser penitenza. Kellu il-warda tax-xemx li tfisser l-ubbidjenza. Kellu is-sempreviva li tfisser il-perseveranza. Kellu l-żbula, il-qamħa li tfisser l-Ewkaristija. Kellu wkoll il-warda tal-Madonna li tfisser l-imħabba lejn il-Madonna. U Don Bosco qallu minn dawk il-ward kollha liema enuk li żjed biex tasal il-ġenna. Domenico Savio tweġiba tiegħu kienet il-warda tal-Madonna. L-imħabba lejn il-Madonna twassalna biex naċċettaw u nagħmlu r-rieda ta' Alla. U kultant tajjeb li jinsaqsu ftit lilna nfusna b'dan li qiegħed nagħmel, b'dan il-mod kif qed nitkellem, il-mod kif qed ngħix. Alla qed jieħu gost bija? Alla jridni nagħmel hekk jew le? Ejjew illum f'riġlejn il-Madonna inweduha li aħna
se nagħmlu wkoll dak li jgħidilna hu. Se nagħmlu r-rieda ta' Alla. Se ngħidu issa ftit talbiet żgħar. Talbiet li ħajjgħiduhom grupp ta' tfal mill-Jerfor u li għalihom bejn talba u oħra se ngħidu flimkien, se nkantaw flimkien Ave Marija flimkien ma' Morena. Mela, ħanippruvaw issa ninġabru aktar f'dawn il-momenti ta' talb li ġejjin. Għamlu dak li jgħidilkom hu, qalet il-Madonna fit-tieġ ta' Kana. Dak li jridna nagħmlu hu huwa li ngħixu l-ħajja tagħna tal-lum imma kif toġob lilu. Dan minkejja d-diffikultajiet u s-sagrifiċċji li jkollna nagħmlu biex inwettqu tmirijietna u biex nożżu l-affarijiet sbieħ li tallimna Omna Marija. Fosthom is-safa, l-ubbidjenza, il-vera imħabba. Imma ejjew inqalbu qalbna għax Omna Marija tidħol għalina quddiem bina Ġesu bħalma daħlet għaż-żgħażagħ Arajjes ta' Kana. Ejjew għalhekk issa flimkien bl-interċessjoni tal-Om tagħna Marija inresqu dawn it-talbiet tagħna lil Mulej Ġesu. L-ewwel talba se tgħidilna Anna Kamilleri. Anna Missi, li orejna u għadek turina il-kwalitajiet ta' veru missir li jħobb, li jipprovdi, li jħares u li jiggwida permezz ta' Marija u għajnuna tagħna uri lilna u l-tfal kollha l-aħjar mod kif nimxu u nġibu ruħna fit-triq tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. It-tieni talba Kerin Vella. Moli Ġesu, fuq l-eżempju tal-familja ta' Nazaret, għatina li nifmu aktar li l-ġenituri tagħna u li l-dawk li tassew jħobbuna waqt li bħal Marija nennataw aktar għal xulxin, fatti ta' mħabba vera. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. It-tielet talba Francesco Mampalaw. Mulej, bl-interċessjoni tal-Madonna għatina li nifhmu aktar sejħat li tista' tagħmilna fil-ħajja tagħna. Għallilna nagħmlu mejlietna bir-raqqa u għenna narfu nożu u ngħixu l-valuri insara bil-bem u bil-ġenerosità. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Ir-raba talba Jason Spiteri. Spiritu Mqaddes, tilbes fi qlubna in-nar tal-mħabba tiegħek biex aħna u nibnu l-ġejjieni tagħna.
mhux biss nagħdu importanza lill-flus, lill-kumditajiet, lill-ġid u lis-suċċessi fil-ħajja. Imma biex fuq kollox nikbru fil-qdusija u fil-erf tal-ħwejjeġ talla fuq l-eżempju tal-Om tagħna Marija. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. L-aħħar talba Samira Lerman Bezzina. Mulej Ġesu, inti rejtna li bħajtek il-vera mħabba tkun msieħba bit-bati u sagrifiċju, għawilni qalbi biex bħal omok mara manċedu għat meta nkunu f'momenti ta' mart. Ittiħi l-qalb diffikultajiet josla la poħra tal-ħajja. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Wara li tlabna ma dawk it-tfal tal-Year 4, issa imiss li ngħaddu għat-tfal tal-Year 5. It-tfal tal-Year 5 se jaqrawna poeżija lill-Omna Marija. Ejjew nisimgħuha flimkien u din il-poeżija bħala talba nagħmluha wkoll it-talba tagħna flimkien ma' dawn it-tfal mill-Year 5. Għalik, Aziza Marija. Kull grazzi għal-fawra u kull barka mill-lija. Ġesu taħt is-salib talilek bomna. Man stijek dejjem żomma. Il-missiralla lila qasel. Ħlawa tijak, oħla mill-lasel. Bliva tijak, Sir Tom Ġesu. Dejjem fittix taħt l-litu. L-Ispirtu Santu ħadek barusa. Int, kbira fil-xnil u ma jistuża. Mijak is-Satani għamel ħwejjeġ kbar. Għax inti bqajt xkejkna istruħek mażżar. Għalek għalliku tak id-dinja ta' Għax ħadd bħalek mukbir fl-umiltà. Tas-sema u l-art għamlek sultana. U fit-talb tagħna iżgur tismana. Satan fuqna u proteġina. Kum ta' għabna ir-reġina. Dabbar fina nar l-imħabba. Tħallix li ruħna tibidnu u tiftaħa. Għalimna nħabbu l-ibnek Ġesu. U ħalek inwettqu dak li jrid minna hu. Ħarisna berikna jessaqna lejn ibnek. Għana perswazi li jisma minnek. Grazzi ta' mħabtek ja Om ħanina. Viva Pia Maria Reġina. Wasalna l-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Kif qegħdin f'riġlejn Marija, ejjew inresqu issa il-wedijiet tagħna lil Marija.
Marija għaltilna għamlu dak li jidilkom hu. Imma x'sen weduha lil Marija illum l-ewwel erba' ta' Santa Marija? X'sen weduha lil Marija aħna li ninsabu hawnhekk intom li tinsabu segwuna mid-djar tagħkom? Ħanamlu flimkien dawn il-wediet li ġejjin. Iż-żmien jgħaddi u l-esperjenzi ta' tfulija tagħna anke din tal-COVID-19 ta' bħalissa qatt jgħaddu wkoll. Imma l-vera imħabba li l-koll nixtiequ u rridu qatt ma tispiċċa. Ejjew illum f'riġlejn Omna Marija inġeddu l-impenn tagħna li nkunu tfal insara li naħsbu f'ħadd ieħor għax nemmnu falla. Eżiż, intom tinsabu miġbura virtwalment fis-Santwarju ta' Pinu biex f'riġlejn Marija il-mulej iwettaq ir-rieda tagħkom li tibqgħu tgħixu ħajjitkom b'ġenerożità. Fuq din il-ħajja tagħkom, Kristu isawwa b'kotra ta' barka waqt li jagħnikom u jqawwikom biex iżommu ruħkom dejjem fidili leħ lejn Marija, lejn il-Knisja tiegħu u lejn il-proxmu kollu tagħna. Għalhekk se nagħmlilkom dawn il-mistoqsijiet biex iġġeddu ir-rieda tagħkom li tibqgħu tgħixu tansara f'kull ċirkostanza ta' ħajjitkom. Issa jien se nagħmel 3 mistoqsijiet. Għandna xi tfal li se jwieġbu għal dawn il-mistoqsijiet huma Eliza Vella Butiġieġ, imbagħad għandna Iljan Zek u Mija Vella u għandna wkoll l-Estel u Anthony Butiġieġ. Nixtieq li waqt li qegħdin it-tfal jgħidu ir-risposta għal dawn il-wedijiet il-mistoqsijiet li se nagħmel, intom li se taraw il-kliem miktub fuq l-iskrin tagħkom, tgħidu wkoll magħhom skont il-kliem li ħataraw miktub dawn it-tweġibiet għal dawn il-wedijiet tagħna. Intom lesti biex tibqgħu mixja fit-triq ma' Marija waqt li taħdmu ħalli tibnu dinja ġdida mibnija fuq l-imħabba, il-ġustizzja, ir-rispett u l-ġenerożità lejn xulxin? Iva, lesin nimpenjaw ruħna ħalli fuq l-eżempju ta' Marija. Inħabbu nirrispettaw lil xulxin fil-mixja tagħna lejn ħajja adulta nisranija. Intom lesti li bimħabba tkomplu twettqu dmirijietkom bl-akbar reqqa bħala studenti u tfal insara waqt li taħdmu biex tħarsu l-liġi ta' Kristu u l-Knisja tiegħu? Iva, lesti nkomplu nitwettqu dmirijietna bħala studenti u tfal insara waqt li nifformaw ruħna fid-dawl tal-liġi ta' Kristu u tal-Knisja tiegħu. Intom lesti li tgħixu l-fidi tagħkom skont il-Vanġelu ta' Kristu waqt li twarbu dak kollu li jbedkom minn Alla? Iva, inwedu li nibqgħu ngħixu il-fidi tagħna fidili lejn il-Vanġelu ta' Kristu u li nwarbu dak kollu li jbedna minnu. Il-mulej Alla li jista' kollox li tagħna lill-Omna Marija biex tkun ukoll om tagħna iwettaq u jbierek fi Kristu dawn il-wedi tagħkom ħalli iwassal fit-tmiem l-opra li beda fikom. Hekk fit-tmiem ta' din il-laqgħa ta' talb tagħna, ejjew issa l-kol flimkien mid-djar tagħna nsellmu lill-Omna Marija bit-talba l-iktar għall-qalba u li tal-bidal 3 darbiet minn Karmni Grima propju f'dan is-santwarju. Ħanidu flimkien Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qabel ma nieħdu il-barka tal-aħħar u għandna wkoll biċċa kant sabiħa mit-tfal tal-Year 6, nixtieq li nagħmel appell kif ninsabu f'riġlej Marija biex inresqu quddiem Marija lil dawk li qegħdin ibatu u speċjalment lil missjonarji tagħna li jinsabu mxerdin madwar id-dinja. Niftakar bħalissa f'Dun Manuel Kutajjar li hemm l-Albanija, l-Isqof George Faj li hemm il-Peru, u fuq kollox Don Raymond Portelli li barra li għandu il-pressure ta' saċerdot missjonarju għandu wkoll il-pressure ta' tabib. U kif qalilna ma jistax il-ħaq. Bħalissa għaddej minn żmien qiebes ħafna. Anzi nixtieq li nagħmel appell f'isem Don Raymond. Għandu bżonn l-għajnuna anke finanzjarja. Jekk hawn min jixtieq jibgħat offerta għal Don Raymond Portelli għal missjoni tiegħu fil-Peru bħalissa bħala saċerdot u bħala tabib qed jaħdem mal-ifqar fost il-fqar in-naħa tal-Amazzonja, tistgħu twasslu anke l-offerta tagħkom l-iskola tal-Konservatorju tal-Isqof imbagħad ngħadduha aħna lill-familja tiegħu biex iwasslu ilu ġewwa il-Peru. Ħanitolbu il-barka ta' Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Alla li jista' kollox li tagħna lil Marija biex tkun l-om tagħna wkoll janina bil-erf u bil-qawwa tiegħu. Amen. Ħatkun l-imħabba tiegħu fina biex bħal Marija ommu narfu nfaħru lill-Alla l-Ħallieq għal dak kollu li jagħmel magħna. Amen. Jatina l-mulej bl-interċessjoni ta' Marija ommu il-qawwa, is-saħħa u l-għaqda fil-familji tagħna ħalli narfu nkunu ta' servizz għalih u ta' qadi bejnietna. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom, fuq il-familji tagħkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, irroddu ħajr lill-Alla. Se nagħlqu din il-laqgħa qasira ta' talb binnu żgħir lill-Madonna. Dawk li kienu s-sena l-oħra jiġu l-iskola jafu konna inkantaw Mamma Marija u konna nċabċbu, tiftakru? Din is-sena, grazzi għal Stefni Buttigieg, il-mammi ta' Eliza tal-Year 6, zidni ftit u qed ikantaw għat-tfal kollha tal-Year 6. Ejjew naqdu magħhom ħataraw il-kliem, ħatkantaw magħna, nixtieq nirringrazzja lil Stefni l-familja tagħha, l-tfal kollha tal-Year 6, nixtieq ngħid grazzi lil Mr. Elton, il-John Paul u l-Jacqueline Ċefaj kienu t-tekniċi tagħna f'dejn ix-xandira diretta mis-Santwarju ta' Pinu, grazzi l Fader Gerald Buħaġar. Se nagħlqu b'din it-talba waqt li nintelqu f'idejn Marija. Marija tridna ferħanin, għalhekk mhix problema jekk tridu kif qegħdin tisemgħu din is-song ukoll iċċabċbu ma' din is-song Mamma Marija. Marija tkun hi dejjem l-om tagħna l-maħbuba. Mamma Marija, aħna